Merħba, jina Mario Xwireb nselmilkom nilqakom għal programm Ras Imbras. Propju għadu ġej minn Londra fej ftit tal-jiem ilu ħasem fil-kunċert fjum iċ-ċelebrazzjoni tal-Commonwealth Westminster Abbey qudiem ir-Reġina Camilla u l-Prinċep William. Qed nitkellem dwar Jacob Portelli, tisma' ismek mill-ewwel tiftakar fl-arpa bil-fors u jien niddiskrivi dan l-istrument bħala uniku, grazzjuż, bħoss partikolari, eleganti, iktar minn kull ħaġa oħra. Grazzi tal-li ġejt għall-programm Ras Imbras. Ejna nagħmlu daqsxejn silta minn dan il-filmat. And now representing Europe, a very special Commonwealth collaboration, the UK's Callum Scott and Maltese harpist Jacob Portelli. In the dark of the night, not a star in the sky, I can feel your love pull against the tide, and I see you shining bright like a lighthouse. And the wind's got the water running wild, but I'll swim to you, swim for my life, and I pray you'll make it before the night's out. I won't let you go. Jacob, emmek Westminster Abbey ma' Callum Scott, esperienza unika, kif tiddeskrivija? Żgur li unika, hija xi ħaġa li ġiet darba naħseb jiena li timmarka anke fejn wasalt sal-lum. Esperjenza li nibtet anke mill-kunċert li kont tajt f'Settembru għal Jum l-Indipendenza, organizzata mill-Malta High Commission f'Londra. U peress li kien hemm preżentanza tajba mill-Commonwealth Office, ħallejt dal-impatt ovvjament xtaqu li nirrappreżenta l-Ewropa wkoll flimkien ma' Callum. Kif tħossok esperjenza bħal dik hekk? Dak il-post partikolari tgħid li Malta mhux ukoll daqgħid f'postijiet ta' importanza storika u nazzjonali, ma għandek xi ħaġa internazzjonali hawnhekk. Apparti l-internazzjonali huwa vera diffiċli anke biex iddoq f'Westminster Abbey infisha, għaliex Westminster Abbey huwa post partikolari fejn jiġbor il-Knisja Anglikana, anke huwa l-post fejn tagħmel konċert huwa xi ħaġa vera rari. Rari wkoll hija l-okkażjoni tal-Commonwealth li din għandek grupp kbir ta' pajjiżi imma li ovvjament huma vera l-ftit li jirrappreżentaw il-pajjiżi kull sena waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Commonwealth. Ftit kuntest Callum Scott ukoll huwa artist minnu nnifsu le u rebaħ il-Britain's Got Talent jekk minn isir żball jew ikkompeta fih. Kellek ċans tiltaqa' mar-Reġina Ras Imbras Prinċep William? Iva, ovvjament wara li spiċċat il-ċelebrazzjoni kien hemm receiving line fl-aħħar fil-bib prinċipali ta' Westminster. U dan imbagħad kompla fil-Commonwealth Headquarters f'Marlborough House fejn rġajt iltqajt mar-Reġina. X'ikunu dawk il-mumenti hekk? Momenti ovvjament. Minix qed ngħidlek biex tikxef dak li tkellimtu dwaru. Le, tkellmu dwar Malta, tkellmu dwar Malta. Iva, ovvjament saqsew anke personali kif sejjer għajminx kienet l-opinjoni tiegħi fuq l-akustika ta' Westminster, gustajthom ukoll speċi tal-ċentru tagħhom ukoll. Ovvjament momenti surreali għax inti dal-nies tiltaqa' magħhom through il-media u mhux face to face. Inkun korrett jekk ngħid li kien fil-perjodu tal-COVID li l-Maltin u l-Awċin b'mod ġenerali saru jafu minnu Jacob Portelli. Ekku hija, naqbel miegħek. Kien żmien partikolari ieħor dak. Żmien partikolari ukoll żmien surreali tista' tgħidlu fejn kważi kulħadd kien miġbur mat-television u jiena kont nagħti s-sem tiegħi għadni nagħti s-sem tiegħi waqt il-qudiesa ta' filgħodu. U narat ħafna li anke tajt wiċċ ġdid anke l-Ewkaristija għall-qudiesa li tixxandar minn fuq TVM2. Interessanti, qed titkellem dwar l-Ewkaristija reliġjuż? Iva, jiena fatti gradwat fit-teoloġija primarjament. Apparti il-teoloġija, il-mużika, diffiċli darba bħala strument? Xejn iktar u xejn inqas minn strumenti oħrajn. Ja naħseb jiena waħda mill-mistoqsijiet li saqsun in-nies u forsi hija tabu wkoll kif jaraw l-arpa għax tidher kbira u komplikata ma kull strument fih il-komplikazzjonijiet tiegħu. Ma tantx hawn arpisti naħseb Malta. Jiena hekk naħseb ftit forsi 3-4 jiġuni jismijiet, forsi m'iniex korrett. Ovvjament jiżdiedu qegħdin. Jiżdiedu qegħdin. Għaliex għażilt l-arpa għandi? L-arpa kien xi ħaġa dejjem xtaqt. Bdejt b'strumenti oħrajn imma ovvjament kienu stepping stones biex imbagħad għażilta bħala l-main instrumenti. Violin, viola u cello. U x'ġibdek imma lejn l-arpa?
Kolla string, le? Iva kollha string, imma klassi għalija l-arpa wkoll. Hija strument li fih nifsu tista' dduq waħdu wkoll, mhux bħal oħrajn. X'mużika kont tisma' meta kont iżgħar? Kollox ta'. Ovvjament rabbejt fl-80s, ġifieri l-mużika tal-80s, missieri parti mit-Tramps. Allura il-pop songs kont nafhom kollha ta' dak iż-żmien, imma dejjem kelli inklinazzjoni wkoll u espożizzjoni għal mużika klassika. U fil-fatt għandi l-impressjoni li tħobb ħafna l-klassiku, inti latinista wkoll, Iva, l-air klassiku jogħġobni ħafna. Għaliex ma hekk, ġifieri tkun ġibda li l-mod kif tkun trabbejt taħseb jew m'għandekx taqsam xejn mal-mod kif trabbejt. Meta tgħid mużika klassika għandek spektrum qawwi wkoll ta' tistax tgħid hekk kollox, jiġifieri hemm ambiti u epoki fil-mużika klassika fejn ma jappellaw xaqqas għalija. Fatti bħalissa qed nispeċjalizza biss fil-barokk, fuq barokk instruments ukoll. U smajt li tikteb pulit ħafna. Pulit ma nafx għax il-handwriting tiegħi ta' tiġiġa. Imma nagħmel xogħol ta' kalligrafija, iva, nagħmel ħafna xogħlijiet ta' kalligrafija. Hemmhekk allura iktar milli kitba tidħol naħseb. Ta' iktar fuq pittura aktar milli kitba li hemm mod u mod kif tikteb. U kif tikkombinhom daw iż-żewġ talenti li għandek? Il-mużika? Waħda għandha x'taqsam mal-widna u l-oħra mal-għajn. Bażikament il-mużika tappella għal-widnejn u l-kalligrafija għall-għajn, però tnejn li huma inniżluk għall-qalb. Għaliex il-messaġġ sa fejna fien qatt ma rajt xi ħadd li jara kalligrafija u b'xi mod ma tiġbdux għax wara l-pittura li tista' tgħidilha hekk hemm messaġġ mhux bħal pitturi li tista' tifhimha mod tista' le u tista' appellaw għalik jista' le. Kalligrafija dejjem hemm lingwa u din lingwa qed titwassal għandek miktuba b'mod sabiħ. Kellek eroj inti u tikber? X'kelli, sorry? Eroj, nis li jispirawk, per eżempju. Iva, kelli ħafna. Ovvjament, dejjem kienu kbar minni. Setaw kienu nis li għexu issa u setaw kienu nis li għexu qabel, li ġifieri ħallew d-dinja. Waħda mill-modelli tiegħi u għadni infatti semmejt waħda mill-arpi tiegħi għalija hija Henriette Reni, li kienet mara litteralment li għamlet ħafna d-dinja tal-arpa, għexet is-seklu ieħor. Kienet ukoll fil-birthday tiegħi, 50 sena qabel, ovvjament, imma l-ewwel ta' Marzu, u inħoss din l-affiljazzjoni anke magħha fejn jidħol kontribut li tagħti lill-arpa fi żmienha fi Franza u dak li qed nagħmel jien f'Malta. Ikkorreġini jekk jien żbaljat, imma għandek iktar minn arpa waħda u koll għandhom isem. Iva, għandi sitta. Il-mira tiegħi jkun numru perfett 7, ġifieri. Il-maġġoranza msemmijin għal qaddisin nisa, martri, apparti din partikolari. Anka l-kitarristi jisom ikollhom kitarri differenti. L-arpi għandhom ħoss differenti. X'ikollhom għaliex jiġu għalek li jkollok? Mela, għandi tlieta li huma fuq wieħed ieħor fuq l-istess skala li huma modern harps, pedal harps li jiena nużhom minħabba xogħol differenti, imma bħala ħossu huma ugwali. Però mbagħad għandek l-evoluzzjoni tal-istorja. Għandi arpa barokka, arpa irlandiża, ġifieri dawk it-tip li tistenti takkomoda stili u mużika differenti. B'mod ġenerali diffiċli Malta tkun mużiċista professjonista? Bħala main job qed issaqsi bħala li tista' taqlaw il-ħobża ta' kuljum tiegħek minnu? Jiena llum ngħid jiddependi anke mill-istrument. Jiġifieri il-market huwa li hu. Hemm ħafna mużiċisti professjonali, imma forsi l-istrument tagħhom jillimithom li ma jistax ikollhom full-time job tiegħu. Jiena full-time harpista, ġifieri kont teacher għal 10 snin. Ekku, inti għallim propja. Iva. Imma ovvjament ma stajtx illaħħaq max-xogħol u issa qed kif tgħid għandi ċans iktar biex nniżżel l-eruq fix-xogħol tiegħi stess fuq l-arpa. Inti għandek album, għandek aktar minn wieħed, imma għandek album partikolari, Nevel, iddoq aktar minn strument wieħed u diġà għattilna li iddoq strumenti differenti. Imma l-kompożizzjoni tinteressak? Mhux as-saċ le. Adattamenti nagħmel, ħafna drabi l-adattamenti għall-arpa nagħmilhom jien aktar mill-kompożituri. Imma bħala kompożizzjoni le ma tantx inklinat fuq dik il-linja. Hija ambitu ieħor fid-dinja tal-mużika. Albums, xogħol ieħor fil-pipeline? Iva, suppost din kellha tkun serja ta' 4, imma 2 minnhom għamilthom waqt il-COVID. U suppost baqa' 2 oħra biex inkopri l-mużika kollha ta' sena liturġika, ma' problemi għadejjem il-ħin. X'opinjoni għandek tad-dinja tal-mużika kif qed tiżviluppa llum il-ġurnata? Mistoqsija wiesa ħafna di fil-verità, imma ejjen pereżempju jiġu f'moħħi
kemm 20 sena ilu kien hawn kwistjoni ta' Napster pereżempju li fetħet is-suq u kulħadd jista' jixxerja l-mużika u l-affarijiet u mbagħad eventwalment ġew daw il-pjattaformi bħal Spotify u l-bqija. Illum il-ġurnata għandna l-sfida tal-intelligenza artifiċjali, pereżempju. U ma kollha sfidi uħud minnhom passati llum il-ġurnata uħud qed ngħixu bihom, di b'mod partikolari xi ħaġa li għadda qed nistennew l-effetti tagħha. X'opinjoni għandek? Ma tantx għandi opinjoni pożittiva, infatti hija tajba li x-teknoloġija mxiet ħafna u tista' timraħ kull imkien. Imma bħala enfasi u forsi impatt fuq il-ħajja tal-mużiċisti jiena ma tantx nara l quddiem. Ġifieri wieħed ma tantx jista' jaqla għajxin tiegħu illum bħalma kien jaqla fis-70s, 80s, 60 fejn ħareġ album u dan l-album jirrendi ħafna. Kważi il-mezz ta' kif jasal l-album għand in-nies qed jieħu l-maġġoranza tal-profitt naraħ illum. Ovvjament exposure u hekk il-pjattaforma tal-medja hemm qiegħda u tal-medja soċjali. Imma ħna qed nitkellmu fuq il-għajxin ta' kuljum, fuq il-da. Ġifieri llum anke CDs huma obsolit, bażikament. Però rritorna qed jirritorna l-iva bħala għax kien xi ħaġa vera utli u kien xi ħaġa vera prestiġjuża wkoll. U jagħmel il-mużika tangibbli, mhux biss tibqa' tangibbli fis-sens kif tista' tagħmel mużika tangibbli, ma għandek xi ħaġa fiżika f'idejk, le? Eżatt. Allura l-element uman tħoss li għadu u jibqa' importanti fil-mużika. L-element tal-artist. L-artist huwa dak li joħloq wara kollox, le? Kemm il-mużika, kemm l-affarijiet tal-arti. Llum hawn min jista' jgħidlek isma' l-intelligenza artifiċjali tista' toħloqlek il-mużikajiet, toħloqlek story. Ma tgħidx it-titlu ta' artist imbagħad. Imbagħad qed nikkwestjonjaw xi tfisser artist. Tott ukoll għad-dinja tal-arti mod ġenerali mhux għall-mużika biss din. Xi pjani għandek għall-futur? Ovvjament nixtieq issa minn issa l-qudiem nispeċjalizzi iktar fir-repertorju tal-arpa. Is-sena l-oħra kelli l-opportunità wkoll indoq ħafna drabi barra minn Malta repertorju li tallajt konċert ta' solo harp. U li jagħmel effett ħafna kbir, ovvjament biex ittella konċert ta' sija jinvolvi xhur ta' studju. U xhur ta' studju tittamilhom ovvjament fuq il-kontenut li għandek li tixtieq twassal il ħadd ieħor. Issa kompożizzjonijiet miktubin apposta l-arpa jinvolvu ħafna ħin ta' studju u nixtieq speċjalment indur anke repertorju ta' Henriette Rennie li semmejt fil-bidu. U għanura ħseb għalija li nkun kapaċi anke neżegwixxi dak li kitbet din il-mara li għadu jappella u relevanti għallum ukoll. Il-Maltin kif tħoss li jħarsu lejn il-mużika? Lejn il-mużika li iddoq inti biex nifhemu? Li tinterpreta. Dejjem ħassejt li l-Maltin laqgħu il-mużika tiegħi. Qatt ma kif taqbad tgħid li ma appellat għal ħadd. Hemm ħafna li jieħdu pjaċir jisimgħu il-mużika tiegħi u nara anke mill-following li jkun hemm fuq il-pjattaforma soċjali. Fejn jidħol konċert imbagħad hija storja oħra. Xi kultant anke nsaqsi ngħid imma kif ritratt li tpoġġi ritratt fuq Facebook, whatever, Instagram, da jiġbed iktar milli the actual clip of a recording. Milli l-mużika nfisha. Milli l-mużika fiha nfisha. Jisna telefon naqra paċenza ma xtaqbad tgħidilha li inti tisma' biċċa xogħol. Naħseb jien. U infatti din taffettwa wkoll fejn jidħlu konċerti. Il-Maltin bħala ġeneru xaqas nista' niġġeneralizza, mhumiex nies li jħobbu ħafna imorru jaraw konċert, sakemm ma tkun xi ħaġa spettakolari, innaf, fiha l-wow factor fiha. Hemmhekk imbagħtu tikka bħala pajjiż narani jiena, infatti maġġoranza jkollha ħafna iktar turisti minn barra milli persuni lokali, naqtaw il-ħbieb u l-familjari, ġifri nies li ma nafhomx imma li jiġu apposta biex jisimgħu l-konċerti. Jacob Portelli, grazzi ħafna li kont miegħi il-programm Ras Imbras u nawguralek għall-bqija tal-karriera tiegħek. Grazzi lilek. Programm Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 ta' filgħaxija fuq YouTube l-intervisti kollha dejjem issibuhom hemmhekk. Grazzi ħafna tal-li segwituna.